kien propju nhar is-16 ta' Settembru tal-1947 meta twildet The Malta Band Clubs Association fil-każin tas-Soċjetà Mużikali San Giuseppe fil-Ħamrun. L-għan ewlieni ta' din l-għaqda li llum hija magħrufa bħala l-Għaqda Nazzjonali Każini tal-Banda kien dak li tgħaqqad il-banet kollha flimkien sabiex vuċi waħda jkunu jistgħu jtejbu il-kundizzjonijiet tagħhom kif ukoll isaħħu jirregolaw it-tagħlim mużikali li jingħata fil-każini. 75 sena wara, l-Għaqda Nazzjonali Każini tal-Banda fakret dan l-anniversarju fl-istess każin tal-banda fejn twildet permezz ta' qudiesa ta' ringrazzjament. U wara kien hemm laqgħa rappreżentanti tal-każini membri fejn ġew diskussi diversi temi attwali. Matul is-serata ġiet imnedija strateġija ġdida li saret permezz ta' proċess ta' rebranding kif ukoll ġiet inawgurata emblema ġdida għall-għaqda, waħda iżjed kontemporanja li turi l-elementi mużikali flimkien mas-salib ta' Malta. Matul diskorsi tal-okkażjoni, il-President tal-Għaqda Nazzjonali Każini tal-Banda Noel Camilleri saħaq fuq il-ħtieġa li l-każini tal-banda ikomplu jsiru iżjed relevanti anke fid-dawl tal-fatt li aktar minn 60% tal-Maltin iqisu l-każini u l-festi bħala s-sors primarju kulturali ta' pajjiżna. Il-President Emeritu Marie-Louise Colero Preka min-naħa tagħha irrimarkat fuq il-bżonn il-każini tal-banda jibqgħu magħquda u għalhekk jaħdmu mhux biss għall-komunità li jinsabu fiha iżda wkoll għal pajjiżna b'mod ġenerali.